Il-biskuttini tal-podcast jishti u jiringrazzjaw l-SMS Mondial, Easygas, Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Telbu Della Restaurant Responsible Gaming Foundation Beati Pauli Restaurant Nilgħu kal podcast iħor ħafna personalitajiet, intajna ma ħafna nies, sirna nafu fuqhom, saru fuq fuqna huma saqsuna. اها طيب كل حاجه عاود نضحك على لو للهيدفونز وقت نبروف سيب التقبة مرناشية الله يدي فيها ضحك اه uh, لا مالا مالا سيب التقبة تاع الهيدفونز سينا رينجراسيان للسبونسرز يانونا في دان البودكاست اللي صار هافنا بوبولاري جورج الناس يزقوني ويعيدوا لي تال بسكوتين مالا صحيح وانا ما تلمتيش البسكوتيني بحال kisha ta' tam u t dak ma Grazzi l Malta Limited, l-Marsi Limited, Lordes Opticians, Fana Juices, Index Furniture, Home Plus, Rotunda Cafe Bar, Centro Moda, Mercante Restaurant, Finterazzinta Sol tal-Belt, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Tabul Marat, Jewel Box il-Belt Valletta, Skindy Beauty Clinic tal-Imsida, Silvia Bazar, Dallas Furniture, il SMS Mondial u Aladino Carpet Center. Mela, il-persona li għan. Personalità. Li għan intervista u l O, kolorit, xe. Ħatma jafu. Ħabib tara ħana nafu. Ħatma nafu tajjeb, pero s-sidinnieħ biex jisurja jafu. Issa ma nafx għan t-iċna jgħu grazzi jgħu le. Għax kienu li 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 per esempio l-essani għondi mikrofonu. Mux issa. Mux issa fit.

Mela nilgħu man l-ħabib u kollega tagħna Reazz Soppardi insellem. Insellem lilkom Alfred, insellem lilek Giorg, ġidna hugoss ħafna li jagħt magħkom hawnhekk. Jien dem insegwikom fil-fattanke meta kont barra Memmalta, nebatilkom in hugoss insegwika. Veru, veru. Meta konna nagħmlu programm Kartolina fuq ir-radio, dejjem dejjem. U Rej dejjem kien jgħidli nism'hom għax inkludu. Mużika Maltija. Għal per eżempju, biex s-siltiz mill-lili me mediterrani U, uh, għanki u kol ċajta trejn, li tamlu l burdata ta' dak da -ha -mela? li kun sabiħa u ġvera, la il-ħajja, kif tamela? U, mela. Il-ħajja qasira l-ħaris ma' nitkux naqra. U ma' ninsewx il-problemi. Reja t-soppardi, għanibda mill-ewel, jina il-li nafek snin issa, pratikament kif għal-ġorġ fil-bidu, entitajt opportunità opportunita il-ħafna nis, għanki lili, jina niftakar jina bdejt il-wan mill-telefonata minn Andrej. U għalli il-Departiment tal-Kultura da kizmin. Ekku. Ixċi ekku għadna mit-tim għawsalla. Eżat, mit-tim għawsalla. Isma, u ek, tal diretti rej. Bil-għal Ma t li per eżempju bħat-tim salla ek, s Ħafna, Għafna. Li minnu ħarġu għafna personetajiet l-lumu deputati, ministri. Prezentaturi. Offrejt, ma t-ġejt l offrejt mill-ewel l-enerġan għamlu tim U anke meta tlaq, tlaqtom li jizommu jiddim għom salla. Għidri ovja l-wedġa. Eja xaħġa li tkun għal-ġitta ħatiħor, mux għalija, għal-ġitta ħatiħor. ħafna kif ta' funtom. Ma' kienxem tfal u zazak, kienem ta' kull Għidri kella knis li minn kull qasam. U saħad zohra li kont nara forse d ma kont nara l-lum il-ġurnata ta' ħares l-ura nara. Inta qatt ma ħares lejn nuttu, ġifir ma tajt ħara, din ħanti opportunità x'din tfajlan da figger u sabiħ dan ġuvni sabiħ, ħanti le, tajt opportunità li l-kull minn ġuq din. hekk fil-ħajja. Jien ġej minn minoranza, aktar u aktar nifhem. Illa għal għandek tagħti opportunità l kulħadd jien ma inti ġej minn minoranza. M'għandekx ir irqiq jew twil qasira jew kellha, mhix qasira twila jew kellha. Oħxon fil-ħajja kulħadd għandu opportunità u għandu dritt. U da dritt tu għasal grossant. Mux jen inti u l ma jatem, għax inti għandek da dritt. Imma ġiri kjerem għax opportunitajiet tajt, imma ġiri kjerem situazzjoni antipatka. Li kollu ftibatal xaħat u idlu, per eżempju. Tuħuċ għalli, kim ma menti xandir inti? Iva, ma mentiċ. Ovja, ovja li. Jek inti titkun onest, ma saċ ma menti tajja fxejn, m'intix tajja biex tkun per eżempju, xandar tal-ħabariet, emma tista' tkun tajjeb ħafna biex tkun script writer. Tikteb. Tista' toħlo l-int l-aħbar u ġib l-aħbar tista' tkun ukoll tekniku fuq id-dawl jew kellha. Ħafna mitim hawn ħalla ħafna ħafna. Li huma kamra person se l-hom professjonali. Iva, iva, iva. Le mela mhux ovvja, inti se jkollok leħnek mhux tajjeb, vera radju importanti ħafna leħen importanti huwa sagrosanti kollok leħen ħen tajjeb, illum forsi tgħaddi li ma jkollokx leħen tajjeb, ma jkollok il-personalità. Aħna meta bdejna aħna, konna ngħidulhom ir-rikkieba ta' disk, disk disġokis Dawk t kienu jippreżentaw id-diska billi jieħdu l-ħin ta' qabel ma jibda id diskors tal kanzonetta u titkellem f'dak li u kont tikdbu. Illum bl-apparat elettroniku modern kollox kompjuter għajstajt, jgħu l-eku. Għen ti f'dawk li ftit titt li kollok biex ma t-tkellem id diska. Għal-kem fl-imħuħdi l-autorita ta' xandirke t-obligana li t-tkellmu diski biex ma jħiġu x-rekordijati. għir fil-bidu. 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 Jow fil-bidu jow fil-axar, jow fil-bidu. Kor għandit kalmu fil-bidu fuq id-diska u fil-axar biex ma jġuġi rekordijati. Emma bizzmin dan rġan batin bidel, l-edijat kienu li tkun qabel minn disġokki s-sarħi tal-prezentatu, id-diri kienem da t-tibdil anki fil qasam ta' xandil. Inti kont wieħed tista' tajt minn fundaturi tas Super One. Iva. Konna grupp. Ma Baldakino, ma Martin Baldakino, li ġurkuġin tiegħu, l-inġiniera, tnejn inġiniera, ġewwa u inġinier bravo ħafna. U l-istess Martin, U f'dak iż konna mal-Partit Laburista konna kien hemm dak iż-żmien il-President Emeritus Giorgia Bela, kien hemm Jimmy Magro, li kienu voluti biex jitwaqaf l-istazzjon 1. U niftakar kienu batu għalija biex nibda nsib il-personalitajt il-preżentaturi. U bdejna l proċess. Kien faċli. Xejn faċli, xejn ma fa ma xejn ma diffiċli. Jiena demme ħafna Giorgi fil-ħajja dak li titgħamel irid ikollok rida u tagħmlu. artisa però emissjoni. Vermix xaħħaġa li tamela biex tmur taqla l-fluss biz, jaxħaġa li tamela biex tati, tati kontribut bit-talent ta' daw koll li għamma dwarek. Mux ti għakbis, inti ti Li wahdek, inti program jasab li kollok lajnuna teknika, daw klem wara xħeni, li jtjamlu xoħl il kamra persons, il-direttur, dak li plaudio, dak li jħuxi biddual, dak li jħuxi l-makeup, dak li l-l-biz, mwara l-training il-BBBC, konti l, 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 l training -bib il bibsi konti mwara fil ħamsa biex nasal hemm biex tagħmel training, jiġri tit tagħmel ċertu sagrifiċċju. L-esperjenza tiegħek bħala ambasċatur, inti kont ambasċatur għal Malta f'pajjiż importanti ħafna fejn jintaqgħu l-kapijiet. Ekku. jinkont ambasċatur residenti il belġu ma kellu kollu Simburgu u n-NATO. Jiġri kien sitwazzjoni fejn ovvjament it ħafna u ħafna l-qatt, għandek ħafna xol, għandek diaspora Malti li mekk hemmhekk u 300 għallu, miġviri kibru, l maltin li jiexu l-Belġu, jiexu emmek, u da' ovvjament ikon meħtiġi taħħom li pala ambasċatorni t tittara li u li zommom fil-komunità. Sibta problemi, apparti il-komunikazzjoni ti mal l E il-komunità Malti, l l komunità Malti. l għretti t-zomm li l-Maltin jiexu ta' Maltin, anke jek edin imbarra il-pajis, Konna darba fxar, grazzu l-kurja, ġifisko viri, krem kizmin, mwassin għal-Fred Vella, kien njieġi ta' darba fxar, l-għurik l-Lussumburgu jgħam l-Uddisa u jgħara l-Malti li jgħammemmek, un bħat jinżel l-Belġu, vir l għada jinżel l-Belġu. Kienet bieċa u ġiħtaraz, bieċa bieċa xol Un, dar ta u un e bat l f'dar malta għun namlu u disa Ema mux bis jek iġu l-ezerġizzi tal-randan, l-ezerġizzi fl-avvent, jek għandek il-festi tal-miliet, tal-ġumma gbira. N-organizzaw attivitajiet. Per esempio, għal-miliet kon n-organizzajna u kol presjebju. Presjebju li t tal maltin Intu għu maħna biex jibnuħu jibnuħu ma Għal-maltin li Għal-Maltili jiexu. Ema bħuċbis, ovvjament, i xol ta' ambasċatur li zom b-mod ħaj il-relazzjoni ta' pajizek ma' l-pajiz fej jgħat inti ter-reprezent l-pajiz, jivjeri kollok ma' l-ministri ma' ma' anki u koll delegazzjoniet, u anki u koll fil-xol li kollok, li t-prova ġib il kummerċ li l-pajis, u ġvera tarra kif tamen, u ġib mista jkun li l-pajis. Ma xaġa li narawa semplici sempliċi, per eżempju, xaħat fil-passaport. Per eżempju, l-ambasċata. L-ambasċata. Sgur, ovvja, ovvja, ovvja. Protokoll fejn t-tamer il-pulzija, l-individu kun telef il-passaport, jukkal ħadru li flus. un bat l-ambasċata tejn biex tamel passaport. tal niftakar darba l-Europarlamentari ta' zewċ tal-law il-Malti. ma' nafx. U Ma' aħna konna tlajna ma' Klodetta Bella Baldakino U ġed saħat li kim ma' tur kien il-ħat qabel ħamorru lejn l-aeroport. Ġifiri, ftit sijat qabel Induna li t-lef il-passaport. U niftakar il-rej,

U da ma daħħu drabi kollom dal-problemi kolli. Ma l esperienza tal-ambasġatur, kif is ti' isa ti' jisa pozitiva? Privileċ, privileċ li t-rapprezenta l-pajizek, għal privileċ li s l-pajizek barra l-pajiz. U jena kont privileċjat li kellna u koll ta' Malta, veri e ma kont lajt, specifikament biex nipraparaw għal presidenza fi xol ta' logistika li kien jirrekjedi, emma kont u koll eh, f-esperienza pal-meta saru l-attakki terroristiċi fil-Belġu kelli emmek sit maltin fostom insemmiju ma unnek l-ex ambasciatu Lorenzo Vella u l għaw li dawn Lorenzo kdin tlaqat minn blaster tal ħadit li mal-spluzjon għati tufrasu un telef minn sensiħ kienem u il-membru parlamentari europeu dak il għadu biegat bħala rappresentant tal-Special Envoy tal-Prim Ministru Sajru eh, Sengerer, eh, Dr. Randolph De Battista, kien hemm xi u kien hemm sitta kollox dawn kienu rip il-vaganzi tal-ajt meta ġar dan incident U jinkur kun għandek żilt Malta flimkien mal-rappreżentant Malti għall Europea. -e Europea l-eċċenzi taħħal għamma xatriċi ma l-imbornici biex nipreparaw fl-għad għal presidenza Dirkjer kif għak Malta, it-tnejn li għahna, ovvjament kien id deputati taħna, imma f'dak il-moment l-allarmin tluħa l fil-qofol tijaw, għara l-ewel splużjoni fl-aeroport, un u kol, splużjoni li saħru u koll, fl-underground. soppardi, f'kull ma jgħamil, misterjeta u dik xaħġa tajba. Prova, u ħatmu perfett, ħatmu perfett. Imma xaħġa me ta' t tweta bieċa xolta mela tajba, per un inti kif nafu kaħna. soppardi, jħob jitħaq, ħafna. Jħob jħob pjaċir. Ekku. Kemmu importanti li b'nudem ikun minn ġewwa ferħan. Ħafna, Is-serenità hija l bniedem li tagħmlu b'saħħtu, b'saħħtu fizikament unki u anke wkoll mentalment il għaliex kollox. Anki uh, mentalment int importanti li tkun seren, li tkun kuntent, li tkun ferħan. Importanti ħafna għaliex is-serenità tagħtik ħafna mit saħħa Ovvjament, li torqot tajjeb li li titħa importanti ħafna, li tifraħ importanti ħafna. L-emozjoni tagħna huma huma l-jum aħna umani u ġvera. Għalkemm inti tara qudiemek personalità, aħna ta' demmu laħam, iweġġgħu meta nitilfu xaħat ta' żis. Nifirħu meta naraw xaħat let jieħu gwas li kiseb ċaħġa li kien importanti fħajtu, jinkun nifraħ me nara uħut mill-mil-mil-bib tana jimxu l fil-ħajja. Kuka l-ekta merru għajdri, maħallim u dak l-avveniment l-ekta li tajt li staqt għatma d-dejt Ikur e momenti fil-ħajja fejn tista tajt isma daw momenti kifra ħafna, jibsa. Ovvjament il-mewt tal-ġenituri, il-mewt staħija, Niftakru l-ħuk. Li s veri, ikollok daw li li t meta meta tara tarom u t-esperienzo, u t-kun hija, met fideja. U inti eċt il-marda ta' huk? Eku, eku, għax u veri, met kun ta' fi u t f. Dawn momenti diffiċ li ħafna li t-meta teċom, diffiċ li palma mati għaj met fideja, u veri, għamilt dak iż-żmien kollu neċ maħħa, u għamilt l-ħarż-żmien maħħa, l-isfar, għazin ċala, veri, Ara iċinti għu rakollox, dawnu ma nisli ta' kollox li, Inti, inti u ma bħanna, u ħana d-dajna minna u kol. u il-li persona il-li tkun inti. Iri poti klifa u xvera. A-parti di, domanda oħra. Persona li inti tkun ent, entu għanki biex jikber, entu biex il-qoddim, inti ħafna nis. nies. u skullħat ta' pretza. U fil-ħajja mux eċċi, Imma u fat Persuna sa ma t-apprezzata kut ma. Ovvjament, t-wedġa, pero t-taffer insa minn nemmen fija. Għalġi stess t kompli. minn l ma jimportax u għaddit. Viri d-demek tal-lim li l-azzjoni t-tinsija, xin għadġor, li mandek xalfej ġorru, fil-ħajja, imxil u Ma nistawx naħarbu minn dir-missosija, inti f'qalbek għandek il-partit laburista. Ovvjament, eċt il-Partit Laburista u ħdimt fil-Partit Laburista bdejt b'konċidenza forsi di ħafna nis forsi għasja fuqa. Kim batalija għal-Perit Mintov, għizmin kien u koll il-meċċet għal-Partit Laburista u twerwilt, kont għadni tifel zaħir, 13-14 sena. Ma kien sinjaf li nitallem tal-lem l-mużika u l-indoq u tal-labdi

Iħalsu biex imorri tal mużika. U bdejna bit-talim tal-mużika il-Freedom Press. Kun namluħ, kun nartasik, kun nartagħat. L-imulis moment tal-ħajja l-ura. E bħafru il-ħajja bħal takol għad. Iħfa, iħfa, jena. sabiħa. E moment t Ovjament moment sabiħ meta moment sabiħ, meta tara il-neputijiet jitwildu, ma jibħafra momenti zbih fil-ħajja, fimni, ma najdlek xis ma dan u għazwa ħmel li juħor, ma jibħafra momenti zbiħ fil-ħajja, il-ħajja nti tamil għal-frete, ma jamlu il-ekxni, ziviri, jek inti t-tħarres il-ħajja b'dizappunti u ma tara ħajja kifini, Mir ħajja titħalli għal ta' mill domanda, reja, lix reja soppardi u għal-librerija tal-ismijiet, ġifiri nammira feħin li jiftakar l-ismijiet kważi. Somma, imma pero ġiri kont per esempio t-prezenta program ċedarba ġrat li, bħed ċara għalija, u t-insa smul l-mistide, my god, dik ta' d-daħ, għet għal kif ta' fal Jena ġrat li darba darbtej. Għanajle, kif ta' l-mistide, kull Le, jow, jow, kunġ l-ewel darba, ma, ma, jira, ħalaj l-ek, vera. U reja fi xandir zaħta li tajtis isma, għandi misti d-lom, jimporta d-lom f-i x-smek. Ija, ma t għafna drabi il-programmar. Zella, kelle għafna zaħta, l il-għuru udjenza u da' zaħta jimbidlu. U għut per esempio, li bdew emmek l-um personalitajt fossum ġizim li per esempio, Sal Muru. Sal Muru. Kienem personalitajt li daw. Kerolajn Rossitto, kienem jivrin ser mela E istess Et għajt uħal belt melux. Kerolajn bel belt. Għadik ġeħu sejra, ġeħu sejra. Ekku l-ismi, għakon nam l-lom biex niftakar l is imma il kell li l-Luis Tedesco u l-Giorgina Zoppar, li kienu jiprezentaw mi għaj, zewġ fajdi t-ħelwin, imma mi kam darba għon neqleb il-Giorgiet ma l-Luis, sakem drajt fil-bidu, imma un bat għal s dekx il-problema, ovvja. Pero xan dar kam importanti jkun preparati ġifri. Aħna fitċejna naqra fu, eka għemna fuq sew, ma preparajna xidomandi, domandi, il-klib ħacċirasa. Ta' il-xandir il-lum, kif taraħ? Il-xandir il-lum kiber, avvanza ħafna. Pero bħal kull progress għandu regressi, għaw. Għandek Xandar li kunu preparati ħafna. Għandek Xandar li kunu għasib preparati. Jena jemmelli inti għet ix xandar għetta ti servizz. Meta ti xandar għetta servizz. U għet ti kummenta, xti kummenta, ti ti Materjal li inti tkun il Ma t titkellem t fu ma t-kun tafxin Per esempio, Kumentajtna l-funerali tal-papit kważi kollha. Kumenajtu għal fil-funerali tal Reġina Elisabetta. Għamilt ħafna riċerka. Fu, ankiċ ċerebonja li sir Smajtek, segwejtek. Veri, u emma. Anke tajt informazzjoni fuq il karozzella per eżatt. Eżatt, eżatt, il-artiċi ovvijament, l-informazzjoni kif jimxu s-suldati, xiritmu jimxu biħi s-suldati. Le, kun meta konta ambasċatur, immissjajt, il konta sajtlu, veri, veri, Vero, vero. veri, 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 ħafna ħafna. Kien hemm mumenti fejn tajt hi, ara ħankellem ma nafx il-Prim Ministru li rrid. Elfdarba. Ħalli nilzi u l darba, elf darba, elf darba. Elf darba, elf darba. Fil-bidu għamil tiċċur verament f'dilemma fil-bidu. Ira rix ma kunx daqstant kif ngħidu entużjast. Liħalli t-xandir, jina xandir ħajti u ġvera. Per bat minna ħal-ohra, appuntat u għonek nir-ingrazzja l-ex ministru Joseph Muscat u l-ex ministru ta' Fabbaranin Giorgio Vella li għamlu l-fiduċja fija. Imma miex faċli? ambasċatur mux ċeremoni, jessa l-Belġu jem xerba 185, ambasċata, jver immaġina u jorganizzaw attivita dan inqas waħda fis sena Daw tit-tattendi jom, u jkollu bejn t u t-tlet ċeremoni minn fil-ħodu u fl-axija.

U għed mill li li b-sviruppajt jiena mħabba sigaret kien Jean-Claude Juncker li kien il president tal- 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 Rissot pejpu flimkien. Ezzat, u għajna ħbib jitkellem fuq Malta, jitkellem fuq l-ex-prem-ministru Josef Muscat, fuq l-għanna l Likba li l-intajt mi u rex, jinti naf l tajt maħafna. L-intajt maħafna, naħseb fuq il-personalitajt, ovjament, barra re u reġina tal belġjani l-intajt mal-Prinċip Kallu, konna mal-ministru da kizmin tal barranin. Karben u għabela, ta' t-attivita ħelwa t fib, u niftakar mort fu l-kollega tijan l u t-tela kizma, niftakar kizma triċa ta' triċa di jomajn, if we have a photo with His Royal Highness, Prince Charles, ma kies, of course,

nemmen fil-ħajja prezenti, nemmen falla, namla ċara, nemmen falla ħafna, jinn kattoliku nemmen falla, u da dakollu li tamel għalġi għalġittu ġvera, fil-ħajja memxiz mill li temmen amel, f'dak li tri tamel. amel, ġveri, dritt għallet u differenti, ġveri, tista' tkun u f'polinkwa, reġjon li ta' amel, f'ja, ma jinnemmen falla, u n'emmen fil-reġjon tana. li jem Fjament, Ovvjament, ovvjament li hemm xi ħaġa wara din ħajja. Isma' meta tgħid semmen fil-preżenz bħalit sakif din nitkellmu jew li persuna ħallietna ma' dawn hekk tiġ li magħna fil-kull. Ullu hemm ma' noċċa ma' f'dal affarijiet jiena ma' nemmix f'dal affarijiet. Għal kemm ħares ġieli rajna anke super wan. Jiena nemmen fil-ħajja, nemmen fil-ħajja. Tibżam il-mewt. Mhux ovvja, Beżaġ jessu. Mewtu, mux ovvi li tibżam il-mewt, mela l-mewt biex ħagġa li tbeżaġ, ovvjament, uġvera. ħat ma jgħidu. Ma nafux nafu li xie darba juħra, edin nistennew biex naddu minn dal-proċess, uġvera. L-għum għandi 66 sena, ovvjament, iktar ma tajt, evimni kull ġurnata, hija plas, uġvera. Mel karatru tajt soppar, diħu għallek t-neħi xaħġa, xie t kollu kif inti. Ma nafseb xie t-għamum forsi, jgħnaf nafli kultant Ema mħabba li għattiva ħafna, kelli ħafna esperienzu kol, viri, l-imma taħġ iva, forsi t li tkun iktar faffarit li ma t-tħolx fjew, ma t iva l-kollox, għad t-tħol f'ħafna vedementi, u t-tallem aktar. Isma, xe minn jaffek, jgħajt, rej musim, ximma ma jidżri, jgħin kollu għaddej minn ħagħal veri, ġveri kif ikun moment biex tirrelassa? Jew. Ma, ifim naħna għidlek. ħafna l-mużika, l-mużika klassika, l-mużika rock, l-mużika jazz. Nħu għos nisma radio. Ema t-tismaxa u t-jaqaf, jew t-tismaxa u t-bqata ħaddem, għaxak ma t-kunx għattilek. ħafna jgħafu, l-anke billej kon n-uża li veri anke meta t-għamun norqot, n radio miex U ma t-għin kon nisma zbal,

Nħobħafna l-ħut, nħobħafna l-basta, jviri l-ħut huwa għal-aktar ħagġa l-nħobħafna. Issa għat-sopad id-dar. Maqsnafna l-libajda surat għanis. għad għaddi li sajr tajb ħafna. Isma, semajna li kontan baxħatu u għanka fuq rejtu għakxu I Ikollok kem trit praspar, Per eżempju, jgħinaf, jina, jgħinaf, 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 l-ambasġatur ħaj jintaqa ma soħat u jkunem il-ħaddi ma teħu jajdlu ħat u jisemme l ma teħu kif għana għajdu li kun kun Mela, għafra drabi għanki, beti l Ma għu tiftakrom li simijiet kolla, għallura sigrit tindirizzaħ Your Excellency. Mudaqsik. Salvajt il-problema. Tidkun kapaċi d-dawara. Mbuxek. Ibaħi kollu fi kollu situazzjoni. Ovvijamen. Supraspura. Supraspura. Ikollu praspura. Kem tri. Supraspura. Situazzjoni imbarazzanti. Litkun lidkun kultant. Etaħti minnum daw jinaf darba minnom niftakar. Etaħi l-ekviri għadha minn daw situazzjoni. fejn edin, edin wat. ċeremonia il-Lussemburgu tiħat il-jum nazjonali, fejn t-tilbess il-tails, t-tbiddel il-tails dar-tain, il-morning tails, u bat l-evening tails. Kena il-tadewm fejn li bess allura s sħana ta' madwar 45 grad, u kollega tijaj, l-ambasċatriċi tal Danimarka kienet, bdeħo għossa għazin edha għedija bil-wifa. I'm li rej, għam fejting, għam fejting. Poġġita bil-eda, s-sakem poġġita bil-eda, u għata tant kienet sħana bidwar li kienet u kienet temperatura olja. Jġru so, so. daw l-affajt. <laughs> jena, jena <laughs> <yana, laughs> niftakar <yana laughs> kelli l-għol <metal>, sena <laughs> ta' s-sint kuġi delegazzjoni ċiniza. U għed netkelmu u konta d-dej jumej bimsarni totali. Xin imbati ħafna, l sensittif u anka ġorġ t-ġrilu. U għamilti jumej vera mux posti. Uħm minnom, għaddaw kienu delegazjoni t-xieċra, u t-tissma u t-tkellem u t-għamem, għem minnom l-għara li bħedani zar u l-kuluri li bħedajt nibdell, l-segretarja li t-intija bil-forsi <laughs> <hana> kif ħan uħroċ. <hanohroj. laughs> f-situazzjoni. Ah, ovjament, ovjament, i kollu. ċana u mani u. Uħmu, ovjament, u Pero, fakkar f-situazzjoni li għaddejt minna, live u d-mudienza ta' xieċer fejruħ, l-Australia, Em, Joe Brown bl orchestra Renato, Els White, kienem Claudette, balda uh, eh, Claudette dak Claudette Pac, Mark Tonna, u xie kantanti uħrejt, burfan u ftaħrħu mbolla bi no? kienem l pusemana u fkwaħt il-provi, pal k-enormi ormi daħne, vir fuddjenza, kienu kont etnim xie maħdawli, kif konno miftemim mad direzzjoni. Fil-live show, tfew li dawl, U kienem tarraċ li n minnu li ta' mal jintefadda' ma so. u bħala sigurta' għal-mini kun qiegħed fludjenza ma' jintellek xul-palk, jibda jgħat tarraċ. U għrat l t-inżbicċajtu għajt sularu nof san s-fell. U għajt għal-isfell l-Australja għaddal-kunċert, li ġejt bil-għeda fuq patatti, u għajt għal-darri, pero.

fawħċer ta' ħamsina uroq, razzija l-merkanti r-restorant fit-taħ-razzin Ommi, ommi kienet ħabiba ħafna taħ-rejj. ħafna, kut ċebbilla. Ok, kut t-semaq palista taħ-id liħan ik-tibbom da' u kieku. Fija f-fakħar t-t-metan isma' n-numri, metan isma' n-numri, fija n-iftakħar. diversi personali taħ-jiet fil-politika, fil-muzika per eżempju, du kem mitt seħibna rejmeħoni. Ekku. Minu dakil persona li ħalla din id-dinja u tajt ħallan pat, jina naf li inti kont ħabib ħafna tatta bi Vincent Moura. Kien il boss ti kien il-ministru tiegħi, għaj, tħafna mi għaw kemmu, kemm martu Megi għalli għafrelo. Għallu un pat jina naħseb jina, kien jem diversi personalità, Ta, pero barra ta' bib mowran u meki mowran. Mewt li ta' personalitali baqat. Il-perit mintof, il Gwido da koll li l-istess kien ħabib tijaj u koll, da għuman nisli tkun tafom, għedimt rib tag’ħhom u um, jiddispeċi ħafna li t-iklifom. Ema kien muħraħin, s-sellem per eżempju l-memoria, ta' dani kremona l-istess, dani kremona. Għabib tijaj. E tabib, bertu jizli. Hamrunis kien dani kremona. E oh, tabib, bertu Rej, inti soċjalista? Ifa. Ji soċjalista li nemmen fit twemmin soċjalista, Però ukoll bnidem li nemmen ħafna kol fil-progress. Jifier mhux biss soċjalista magħrufa, soċjalista Demokratika. Però minkej inti soċjalista Laburista, inti dejjem kont ħabib tal-Knisja Kattolika f'Malta, ir-rabta tijak mal-Knisja Min dejem, min dejem, l-ewwel jinnem li bħala l-ewwel soċjalista kien żidna Ġesù Kristu. U li ma kienx hemm malfejn li il partit Laburista jkun imbiet mal knisja anzi, Jinkun li għandu jkun viċin il-knisja. Uħdimt, t ma' meta tħalt fl-ezekutif tal partit u bat fl-amministrazzjoni tal-partijt laburista biex inqarreb arreb imkien il-knisja u l-partijt laburista. U għamiltu dan, għax kontemmen, bil qalb tiftakar konti prezenta program, fejn insibu d-difetti tana, ti għaj l-ewel wieħed, għax għabel ma t-ponta li għad tiħor, tara l-difetti ti għak, konta għamil produzzjoni, blisem l-10 komandamenti. U wieħed tana l-poplu malti, għax għanna tanfur li għaxar komandamenti, ma għanda komandamenti juħra għanna bħala poplu, l kultant, ifett l-na nawġu l-komandamenti kif jgħablilna. U t-għidna produzzjoni, i bsa U niftakar da kizmin il-meċekin il-Prim Ministru Dr. Alfred Sand, għalli re, għalli daċ programmu, għalli daċ programm diffiċ l ħafna. Għetlu, mux nipruvaw, u kont distiden l-dominazzjoni tkolla kolla li għanna f-pajizna, u religi tkolla li għanna f-pajizna, biex u ma' kol taħħom, kniġu l musulmani l church of England, għanki u kol, xida teħuħa. Live li studio, zomi għaj kelli, l-żewċ tiħbib, Monsignor Palu Cremona u Monsignor George Frendo. T-nejn s Ovvjament ti bħajt kunt. Iċċajta, jibqa jtfej Anki dal-axħar, smajt li inti u klient kontu involuti f'inċident ta' traffiku. Iva, iva. U inti kont involut mux fiħet incident ta' traffiku, sfortunatament. Ġirri, ma' s-sur. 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 Ġirri, ma' U tispiċċa f'inċident. Ħafna, ħafna. Ma kienx tortana, Da Rajt il posta ta' klienti. kien sajwa, sanni l-imdina, jim, kif ta' fan dirabta banet U wahda ma' l-banet li membru monorari, ta' xajja, l fil pinto, banda San Sebastian, kiet jamlu, konċer daw, fan partikolari l-imdina, kien għat jesem bixu oratorju, u għat jesem għod kien għal kif nizlim minn l t Santa nizlim b-mod normali, Tiġi karotza bxie 130-140 km u jtina daqqa. Law jħabbatna mannaħat għal-lemin tal-ħajt, tal-nizla tal-ċimiterju. Ġu karotza ta' għoddimna, un bab għedha deħlin ġo railings tal-taħat xellug, fejn għandek pilastri tal-ħadik li zombuġ dan. Għaddi, għabba għuġbieta. U, diskussi l-sfrar, għaddu, l-sfrar li li, karotza għedha u importanti li għedhi jisu bil-galbu, importanti ħafna u partikolarment irdu nibżaw għal-ħajja ta' għana għal-ħajja ta' għattijħor. Ġiri sukre imma. Ilu ħafna. Ftit s-sukre. li kolli għahda minn raġunijiet li tibżaw s-sukre minn ħabba ċiden? Ifa ta' jistaj Ma' kif l-interess li n-sukre kont għan u ma' n-sukre għan il-għalli jek għan t-kun x ma Rabta mal-hamru. Rabta tijak mal eċtlu l-parti ta' ħajti beħal ormi għantinnanna u bejn l-garbur għantinnanna l-ħuħra għanġviri. imma ħabru bat morta si ġitna xin sena, għamlu għam siri maħum t-ġviri. Isru għek għamlu imma. Iva, ta' iva, iva, iva. U isru għu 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 u bil-bidjaletta għu għu

Is-sajf joġobni, però ma id-degħan nisħana, jisħana id-degħan ħafna, ħafna. Viri, jena, is-sajfna raħsabieħ, għax għandek l-opportunita, partikolarment dawk li u juħorġu, ikollu maqtar opportunita taħin. Ema ma minna ħirraħt sħana tamlek ħafna d-dweja. Semmi li xaħġa tajba li għamel il partit Nazjonalista fil-Gvern. Naxsepp li tħanna fl-Unjoni Ewropea kiena ċaġġa tajba. U naxsepp li u li il-xol li sar biex jisir ċertu t fil-qasab tal-telekomunikazzjoni u kol kħadċaċa tajba. Viri, ovvijament, dawnu mertu u kol biex ne u grazzi l-Partit Nazjonalista. Emma jgħem maffari toħrajn tajbin mela le, ovvij, mux li kull partit li kun fit meċxija, ikollu ħafna tajja. Pien per eżempju, maċċni d li għadvandalu fuq il-bib, id-dar, ma stramba. Meta, raġal tijaj, Clint Flores,

il prezent tal parlament Ewropew Roberta Metzon, kif għamlu kol l-MPs. Dan u ma li ħallu l trauma pero. Ifa. Għax tibda tejt, jena tejt minna għal per eżempju, unti semmejt l-Wistadesko.

zbalji li jagħmel iblaħ li jagħmel dan l-iżbal. Ifimli ma f'naħja. Jiena meta bdejt fix-xandir ovvjament grazzi għal rej ukoll fil-bidu konna naħdmu ħafna flimkien. Ħafna. U peress li rej ma jisuqx jiena kont sanni. Kont ħafna għal rej id-dar Ġorġ. U kont nitkellem ħafna sakament it-lesti għax rej ħanajlek. Bifani tu se, biex il-esti għandu t-let kwarti biex jirranġa xaru, kollox biex da. U kont nitkellem ħafna mommok kiena. Marra, sempliċi, ħafna, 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 ħafna. ħana jlek, kem ħallu il-ġenni ħafna fil-ħajet? ħafna. Ġempi, mommok kienet ħafna viġenti ħafna. Kattu paċenzja bija, ħafna. Kattisa s-segretar, kien ħafna, nisid dar, bini meta ċemplu. Jek ma għabdinix l-istazzjoni, dar jek jkun il-partit, jgħat il-partit, jgħat veri u il-partit, Kienet, ummi kienet l-għarret marretta d-disciplina ħafna. Marrettu għajba semplici ma marretta d-disciplina. U kienet marra li tħob ħafna l-nista madwara. Ġviri memx dakul juħor, memx kulur juħor, fil-fat, tanki fejkunon u għaddu għahna. Kienem nista kul t -wemmin. Ma kienet ħabiba ta' kul hat. O U kienet temmen ħafna li għamli l-ġid un-sieħ. U un deni u ftakar fih, Dikke ta' Għamlu l-ġid u deni u fih. Ila li xinti l-ġid li tista ta' għamil, ma' jgħawdi minnu kullħad. Jek ta' li d-deni għad kun għamil tulxaħad, la' għad weġġa għal-dejja. Fisċa għandil, l-mu l-aktar program li ta' k-sodisfazzjon? Bosta ta' program, laxem, si, naf, im, program konnamel, li t-għal. iktar u jħe. Per eżempju, jina program li kon namel u għarra senar il-ħad kini tu l-sodisfazzjon bi. Ila li xinti. Jinkon t-sibtu -um, un t-l-ħad t-fattekku. Għala konna l-iskeda. Um, maratona, maratona. Program li fieħta t-ċans zazax. Laqat ma bissew ma xandin, jibdew jipprezentaw. Kodna ntellaw musical kull ġima li kienet bicċa u ġeħtaraz, kienem jgħin, imma rejnti miġnun, kem nisella bissur mas Pawlu Abela, l-orkestra tijaw, bat kienem Sandro Kicċer, kemm ma jisru Bram. Daw narta ħat konna zomu, l-edija kienet li għandek nis li ma jifordjaw xieħorġu l-ħat jitlu, mal familja taħħun kull narta ħat. Allura, l-ħat jikunu dar, għal-għat jikollom li jisegwa. U niftakar, anki konna namlu programmu ti Alfred, għal-fred, il-bilit u lejlit ta' s-sena.

Għet jisibu għin jis. U għanka zazah li kontiġbor. tġbor. Għet jistakar zmin fejn s sebt taj li feħam feħas fejn sejjer s-ħabi sejr paġi fil. Għanna għamur u Super One. Għanna għoddu għemmek ne għallada l-programmi. Semmejti li għanki fil telefonat li għamilt li waqt program ti għak tal-radio. Xafna għet jipinġuwa jon kelli għarrealta li il-televizjoni għet mill mill popolarità Kont qed nitkellem ma' Emerson u ma' Ivan li qed jossib id-direzzjoni aktar kmini. It-televiżjoni bħal kull ħaġa ġoħra. Aħna r radju kien naqas il-popolarità. Illum il-radju għal aktar media b'saħħitha fil-qasam kollu ta' xandir. Inti kollok dejjem ċiklu li jdur. Issa ta' ċiklu it-televiżjoni kien qiegħed fuq. Biex bedaj naqqas, ftit Ebdew deħlin is social media u jkollok il-lum ħafna opportunitajt li l-lum fuq mobile t il-film. Immet jek għandek televizjoni ta' 10 cm t fuq mobile ta' Film. Ewa għandek programmi tajbin. jibin. Jek televizjoni it ta' jibin. Jek għandek programmi il vizzju tiegħi, jo drawa tiegħi hija li nixa l television Jien tgħidlix norqod minn norma nixa television ċiv televizjon u film, George dal-axħar, presi na mil operazzjoni, ġi għandiju għad-danna raħu. Ema film għax nofsu rajt, eħakollu jibaba, nofsu tal l-istampa, tal-etidna l bil għajbilħar, għax ma l għax ġibtu, għax ġibtu t-teknisċa, għallim ma' għallim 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 Ista' t l-film. U Eba, dat-fakkarni, per esempio, jina, anki leja fi x li ta' amel inti, ovvijament, t r u t-hugost, episodju jew tre, jira, ma' konġi t da' stant tal-film, sa' un'kunonest, jina konti hop na' ra' l-ispettakli, jindem konti t-tella spettakli, konti t-interessani na' ra' spettakli fu televizjoni italjani, amerikani, t-tallem no? u meta mort studi anke barra, studja bxi tal spettaklu Imma e da' li konna tella ta', ta spettakli bxejn għalfre. Konna tella ċajta, re. Iva, e u għalaj l-ekfra ċajta. Kottu bu nara, da' da' tip ta' spettakli. Darba minn nomort l-Inglaterra t'nara. Spettaklu, u kien spettaklu fenomenali, ma tant kontajin, tant kontajin li għat ti poġġej bil-edha fuq, tant dosit, o, kien komdu sit, li spiċajt marretajni bija. U Ok, gris, iveri, movimentata l-axar, mużika ferri, li sens mort dara film. U spiċċet kumul ta' mur film, tant konti tkun għajin, li spiċċan podġi, bil-edha u għot għara ftit, ma l-tħax bħal fred. U bat u għom sinit l-għol kredit? Mort dara, mort dara. Depeċċan of the Christ nispiċċa nara ġesu flor ta' ġetsema li fl-axar meta għammem benni u jitt. Semma. Klift fil-maqqas rajċej minnu. Iġri. Iġri, għax kollok li jgħamu bad bizmin. Pero fil-biru tal-pandemija. Mela, edin jgħidu li biex nalqos fortunatamente jgħalli jgħiktar domandi jgħina kważi għamilna t-let kwarti, rejt. Mela, fakru li dawk li din jgħarawna, jgħibatunna. Jgħibatunna meta t-wilet rejt. Tħiġa għalin għaktar għabel, għand komik laħal nej fil-terrazzin ta' suq tal-belt il-merkanti restaurant, għanki għalik li għanna. Għalik fil-merkanti Għalik fil għanna. Għalik li għanna. Għalik tal-belt. Nalqu billi reħat soppardi għax jena għandi naqra minnek zgur li xandir jibqa maħna kważi sal-mewt. Definitivament. Fej et tara reħet soppardi il-lum, naf li għandek program, xie program fuq il-radio, program Palissa, li sejbda, mill-iskeda tal-ħarifa jarġa, ħajkunna ta' xie s-sija kwart, tawar sedar program li jieġbor jisu id dienni ta' kull lokalita.

għina smajtek u segwit il-segwit programm program li għanki t-tammel bħalissa, għadek tajje pat t-tukun l-esperienza ta' għana naħseb fi xandir t-istat għanki uħrajn il-li għadhom jibdew. Rej, grazzi li kont Grazzi li, grazzi li, Alfred. Ovvijament, u għagħu su pjaċir li nkun maħsib xteħn bib, ma għu kol ma kolla li sebbu dal-podcast, u għu il-biskottin mux bisfħad il-kmiru, ma il-biskottin

في يبدا الفوريا انا وفي تسميت شال الجيل تر بسكوتي الجمع رحنا وتسليت في سم الدرسيوني وفي سم الهدي مقلة تعمل Dal-podcast ġimmi ġubli l-kommin, SMS Mondial, Easygas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Telbu Della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant.